Iż-żieda qawwija fil-prezzijiet tal-ikel ikkonfermata miċ-ċifri mħabbra mill-Gvern stess din il-ġimgħa qed tħalli impatt kbir fuq il-familji Maltin u Għawċin, l-aktar dawk bidħul baxx li jiddedikaw parti kbira min-nefqa tagħhom fuq l-ikel. Dan meta dħul tagħhom f'pagi u pensjonijiet qed jistaġna, iżda ż-żieda fil-prezzijiet tal-ikel kienet ikkonfermata li hi ta' 5%. Dan qalu l-Partit Nazzjonalista fi stqarrija f'isem ix-Shadow Minister Paula Mifsud Bonnici u l-kelliema tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar u Stephen Spiteri fejn fakkar kif il-pagi mhux ilaħqu mal-għoli tal-ħajja li l-Caritas fl-istudju dettaljat li għamlet is-sena li għaddiet dwar il-faqar sabitu 4 darbiet kemm jgħid il-Gvern. Il-Partit Nazzjonalista qal li żieda ta' €75 li tal-Gvern din is-sena sparixxiet mal-ewwel ġimgħa tas-sena biż-żieda qawwija fil-prezzijiet tal-petrol u d-diesel, ma dik hemm ukoll iż-żieda fil-prezzijiet tal-ikel u anke l-għoli fil-prezzijiet tal-mediċini li jolqtu bil-kbir lill-anzjani. Il-familji l-aktar fil-bżonn qed ibatu wkoll mill-kirjiet għolja li ħalla l-Gvern fil-housing u anke żidiet fl-għoli tal-ħajja bit-taxxi tas-sisa li l-Gvern introduċa fil-budget għal din is-sena. Il-Partit Nazzjonalista qal li dan kollu qed iwassal biex il-faqar jiżdied kif kellu jammetti l-Gvern fiċ-ċifri tiegħu stess. Fl-istudju pubblikat mill-Gvern stess fl-Economic Survey joħroġ biċ-ċar li l-pagi ta' nofs il-ħaddiema Maltin mhumiex ilaħqu mqar mal-għoli tal-ħajja kif jgħid li hu l-Gvern, aħseb wara mal-għoli tal-ħajja reali kif sabitu l-Caritas. Il-Partit Nazzjonalista kompla jgħid li l-Gvern innifsu qed jagħti l-agħar eżempju lil min iħaddem meta qed jimpjega miegħu stess mijiet ta' ħaddiema fi skema bil-paga minima u bla drittijiet xierqa lil ħaddiema. U minkejja din ir-realtà għal familji Maltin u Għawċin l-ewwel ħaġa li għamel fil-Gvern kienet li fetaħ il-kumpaniji sigreti fil-Panama biex jitfa' fihom €1,000,000 fis-sena mill-commissions u qed jibqa' jiġħad ir-realtà tal-għoli tal-ħajja u l-għafsa fuq il-pagi.